Jien għamilt jisu sentej naħdem il-ħabs Malta. Kelli esperjenza fejn xin kont insomma ħanieqaf naħdem mill-ħabs post li għallimni immens kemm minn perspettiva personali u professjonali. Niftakar kelli li xi ħadd konnet nagħmel a closure, okay, miegħu fejn jidħol kont qed nagħlaq insomma terapija. U għetlu x'tixtieq hekk speċi minn għandi bħala tifkira. Okay? So jħobb speċi nuża ħafna simboli, eċetera, jisu il-moħħ nemmel li l-moħħ tagħna jaħdem ħafna bis-simboli, mhux vera. Għandna ħafna simboli aħna fil-ħajja tagħna, hawnhekk hija da tiegħek jisu, mhux vera l-arma tiegħek, is-salib, ċurkett, kollha jfissru xi ħaġa mhux vera. U qedlu x'tixtieq hekk jisu minn għandi. Għalli jien nixtieq tan-nieqa. U jiena qalbidu tfixkilt, għax kemm jisu aħna fil-qasam tagħna noqogħdu ħafna attenti li mhux vera. Transferenzi intom ekku, apparti hekk imma għalhekk ma jkun hemm il-boundaries. Ekku, parti mill-boundaries huwa li physical touch hija xi ħaġa ġerment jgħalmuna li hija projbita ħafna. Okay? Kemm ħabba ħafna affarijiet li dik it-tifsira, eċetera, insomma. U jiena għal-bidu proċessajt hemm jew għaliex għandek bżonn tan-nieqa qedlu nammetti nħossni naqra skantat hekk kif tlabtni speċi tan-nieqa. U da għalli għax jiena f'ħajti qatt ma naqni xi ħadd. Jien kont nafa naqa' fuq dal-persuna, imma xinqali xokkjani, ħafna xokkjani. U dak il-ħin hekk fil-kuxjenza tiegħi ħassejt li għandi nikser il-regoli etiċi dik il-kelma insomma deontoloġiċi tagħna u I give him a hug. Funnily enough, okay? Dal-persuna u minnu forsi qed jisma' l-podcast illum qiegħed barra, dal-aħħar rani il-Belt Valletta, okay? Fi żmien il-Covid niftakar. Insomma, ġibidni waħdi għax kont ma' n-nies allura u aħna jekk nara fil-xi ħadd etikament inħallu l-persuna li ieħor jaffiċinana mhux aħna mmorru fuqna, tgħidlu ħafna mera, imma dan huwa mera li jissalvagwardja l-professjoni dejjem. U għalli, insomma, għetlu kemm qed nieħu peċilet nara, kemm tidher tajjeb, kemm tidher kuntent. U għalli, insomma, għalli xi kliem u għalli ma ninsa qatt it-tannieqa li tajtni. Ħanħallik. U vera kan semmija, ek vera timlieni, ek bħafna ferħ, ma mhux biss ferħ, għax ferħ huwa kultant egoistiku ħafna, dak x'ħassejt jien li mhux daqshekk importanti daqs x'ħass il-persuna. Ma il-persuna dik it-tannieqa ta' xi ħadd li kellu fiduċja, ovvjament aħna fit-terapija rrabbu naqra mhux vera. Mhux hekk. Speċi fiduċja. Ħasset ara naqra kemm hemm barra hemm nies u għalhekk jien dejjem iħobb ngħid ejja nkunu qalbna tajba man-nies li aħna niltaqgħu magħhom għax ma tafx. Jiena x'in ikolli ikun hemm ħafna nies illum il-Facebook ħoloq qisu dil-idea li għax jien għandi il-profil nista' nikkumment anke jekk m'iniex infurmat u ffurmat, okay? Kulħadd għandu opinjoni llum il-ġurnata, okay? Ma kemm hemm nies hemm barra li anka għax ġejjin minn problemi sistemiċi qed nerġa' moralija, John. Nerġa' moralija. Jiena nirrealizza wkoll mill-esperjenza tiegħi il-ħabs. Meta tajt sistemiċi fi qed ngħidu problemi relazzjonali. Ekku, relatata ma' s-sistema xi forsi hija kelma hekk ta' ma tfisser xejn speċjali, ma' sistemi huma propju dawn iċ-ċriki tagħna fejn ngħixu aħna. Mela aħna għandna s-sistema tal-familja, ma mhijiex biss is-sistema tal-familja hemm il-ħbib tiegħi li huma sistemi oħra. Ftemna. Okay? Għawek għandi ħabib tijaj ġimija, ħabib bir tijaj. Dik l-appoġġ. Dik hija, ekku, dik hija sistema wkoll. Hemm ħafna sistemi, sottosistemi, whatever, li aħna noperaw fihom, okay? Aħna ngħixu fihom huma importanti għall kuntentizza tagħna u għalhekk ġejja għalija. Kif ċertu girfiet fil-qalb li huma ġejjin minn daw is-sistemi jistgħu jaffettwaw
il-persuna anka fuq livell ta' kriminalità. Mela, tlaqna?